Il-Ministeru għall-Infrastruttura ħabbar pjan ta' riġenerazzjoni ambizzjuż f'Marsa Xlok b'investiment ta' aktar minn 8 miljun euro. Il-proġett jinkludi promenad ġdid, estensjoni tal-bajja far aħmar u kumpless sportiv modern għall-komunità u għall-klabb tal-water polo. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Chris Bonnet spjega li l-ewwel fażi tinkludi estensjoni tal-bajja bi 15-il metru u titjib fl-infrastruttura tat-toroq u tal-promenad li mistennija jitlestew sas-sajf li ġej. It-tieni fażi se tiffoka fuq il-bini mill-ġdid tal-Marsa Xlok Aquatic Sports Club. Il-bini eżistenti se titwaqqgħu minfloka jinbena kumpless sportiv u komunitarju ġdid, pixxina l-water polo oħra iżgħar għal użu rekreattiv, gym, fitness center u kmamar għall-atleti. Taħriġ tagħna peress li fl-ilma baħar ma nistgħux nagħmlu is-sena kollha, allura jkollna mmorru f'lokalitajiet oħra. Issa dan il-mod il-swimmers tagħna jkunu qed jgħumu hawnhekk. Il-Ministru Bonnet qal li malli titlesta l-ewwel fażi il-bajja b'ramel tal-Ar l-Aħmar se tkun fost l-akbar fin-nofsinhar ta' Malta. Tkellem ukoll dwar l-isfidi ta' dan il-proġett. Dan huwa proġett li sajjieħu naqra żmien għax inti għandek il-kostruzzjoni ta' pitch ġdid ta' water polo bil-clubhouse illi ħajħu żmien tiegħu. Ovvjament issemmi il-proċess ta' tender illi dak ma tantx tista' tikkalkula kemm se jħodlok żmien għax jiddependi minn ħafna fatturi, però l-mument illi t-tender jiġi ġudikat u ġifirmat il-kuntratt ix-xogħol jibda minnu fih. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steven Lul spjega li l-bajja se titkabbar b'ramel mill-istess żona u se tinħoloq struttura li tilqa' għall-mowġ biex jitnaqqas it-telf ta' ramel. Il-ħsieb huwa li jintuża propju ramel li jinsab f'din iż-żona stess, ma jkollniex għalfejn noqogħdu nimpurtawh u fl-istess ħin qabel ma jsir dan ir-ramel se jkun hemm bern apposta li ser jiġi estis propju sabiex nipproteġu dan ir-ramel ġdid. Il-Ministru Bonnet temm jgħid li dan il-proġett f'Marsa Xlok juri l-impenn tal-Gvern biex jagħti ħajja ġdida lil żoni fil-qalba tal-lokalitajiet u biex jinħolqu spazji aħjar fejn in-nies jistgħu jiltaqgħu u jqattaw ħinhom f'ambjent isbaħ u iktar sigur.